Wara d-daqqa qawwija li ħa kawża tal-pandemija, is-settur turistiku jidher li qed jirkupra sew, tant li matul ix-xahar ta' April daħlu f'pajjiżna aktar minn 185,000 turist. Skont statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, aktar minn 175,000 minnhom żaru pajjiżna għal perjodu ta' vaganza, filwaqt li aktar minn 10,000 ġew għal raġunijiet ta' xogħol. Fost dawn kollha, l-aktar li ġew kienu persuni li għandhom bejn il-25 u l-44 sena, segwiti minn dawk ta' bejn il-45 u l-64 sena. Minnaħa l-oħra l-aktar li żaru pajjiżna kienu residenti tal-Unjoni Ewropea, bil-Franċiżi, il-Ġermaniżi u t-Taljani jgħoddu flimkien aktar minn 38%. L-istatistika turi wkoll kif it-turisti għattaw medja ta' 6.2 il-jili u smat li nefqu bejnietom aktar minn 138 miljun euro, jew medja ta' 113 euro għal kull lejl. Meta wieħed ħares lejn l-istatistika għall-ewwel 4 xhur tas-sena, l-ammont ta' turisti ammonta għal ftit anqas minn 430,000, filwaqt li l-att tal-jili ammonta l-aktar minn 3 miljuni. Barra minn hekk bejn Jannar u April u stmat li turisti nefqu aktar minn 305 miljun euro, jew madwar 700 euro matul iż-żjara kollha minn kull turist.